Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. It-torri tal-arloġġ fl-imtarfa mibni fl-1895 mill-Forzi Brittaniċi qed jerġa' jingħata lura żbuħija oriġinali tiegħu b'xogħol ta' restawr li għaddej bħalissa fuqu. Dan it-torri huwa monument prominenti fil-lokalità tal-imtarfa u wara dan iż-żmien kollu għadu jaħdem perfettament, però kellu bżonn xogħol ta' restawr. Dan il-proġett qiegħed isir b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej li minnhom madwar €600,000 ġie minn Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Matul is-sena li għaddiet lesta restawr tal-faċċata, tal-binja minn ġewwa, tal-aperturi u l-ħadid u saret ukoll installazzjoni ġdida ta' dawl kemm fuq ġewwa u fuq barra. Tlesta wkoll it-twaqqih tal-binja li kienet fis-sit u flok bniet il-binja ġdida li ser isservi ta' ċentru għall-viżitaturi. Is-Sindku tal-Imtarfa Kyle Mifsud qal li dan il-proġett se jkollu impatt favur l-aspett soċjali, ekonomiku u ambjentali kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll dak internazzjonali. Dal-proġett rajna li l-arloġġ ikun jista' jkompli jaħdem u jitgawda mill-ġenerazzjoni ġejjin warajna, kif ukoll rajna kif noħolqu binja interattiva sabiex viżaturi ġu fl-imtarfa kif ukoll kumitat tal-fjer kollha post ieħor sabiex tkun nistgħu nitgħallmu aktar dwar il-wirt storiku li għandu l-lokalità tagħna. Il-Ministru Silvio Xkembri qal li dan il-proġett li huwa parti mill-istorja arkitettonika ta' pajjiżna u ġawra b'mod speċjali għan-nies tal-lokal u eżempju ċar dwar kif il-fondi Ewropej qed jiġu użati biex jollu l-livell storiku u turistiku tal-lokalitajiet. Anke il-lokal tal-imtarfa jista' jibbenefika mhux biss minn fondi Ewropej, ma mbagħad l-effetti li jħallu dawn il-proġetti. Proġetti li jkomplu jagħmlu dan ir-raħal daqshekk sabiħu jżommuh ukoll pittoresk kif il-fattu. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li bl-għajnuna tal-fondi Ewropej dan il-proġett se joffri wkoll opportunità lill-artisti lokali u barranin biex joħolqu idejat u proġetti li jistgħu jiġu esebiti fiċ-ċentru għall-viżitaturi. Kommessi li bil-fondi l-ġodda sa nkomplu għaddejjem dan l-investiment biex inkomplu nsefħu dik li hija Malta tagħna.